Mit-tnejn l-ispiżjara komplew ibiegħu l-maskri jekk kif ġie rregolat il-prezzijiet tal-maskri u l-visors. Dan wara li daħal fis-seħħ l-avviż legali għall-użu tal-maskri f'ċertu postijiet bħal ħwienet u anki fuq il-karozzi tal-linja fost oħrajn. L-avviż legali fissa wkoll prezz fuq il-maskri biex dawk is-surgical mask li jintremu għal li jintużaw ma jinbigħux aktar minn 95 ċenteżmu, filwaqt li l-prezz tal-visors ma jkunx ta' aktar minn €5. Malli l-Gvern ħabbar dan il-prezz fiss, il-Kamra tal-Ispiżjara tad-direttiva lill-ispiżjara biex ma jbigħux maskri wara li ħasset li hemm bżonn iżjed diskussjonijiet. Iżda mbagħad qablu li jbigħu dan il-ilbies protettiv fil-parametri tal-prezzijiet imħabbra mill-Gvern. Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-iffissar tal-prezzijiet għal dan il-ilbies protettiv huwa wieħed raġonevoli. Ix-xogħol tal-Gvern illum, ir-rwol tal-Gvern illum se jkun illi jara żewġ pożizzjonijiet u naraw li nsibu kompromess li jkun tajjeb għal kulħadd. Però nifhem li bil-prezz bil-price capping ta' 95 cents għall konsumatur hija għall-klijent hija ġusta jekk nistgħu nagħmlu iżjed. Se nagħmluh jekk hemm spiżjara illi finanzjarjament marru minn taħt wieħed irid jara dik il-pożizzjoni u kif għamilna ma' diversi industriji oħrajn is-soluzzjoni nsibuha. Fuq l-iffissar ta' prezzijiet favur l-interessi tal-konsumatur ma qablitx il-Kamra tan-Negozji żaru medji li kritikat lill gvern tal-li ħoloq parametri biex il-maskri ma jaqbżux il-prezz stipulat. Dan l-istazzjon infurmat li l-Gvern tkellem mal-ispiżjara biex jgħinhom anki fuq maskri laħqu ġew importati. Il-Prim Ministru faħħar ix-xogħol tal-ispiżjara li flimkien ma' mediċi oħra kienu fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-coronavirus. Kemm lok li nkomplu ngħinu lill-poplu tagħna għenna ħafna, xorta ma ngħidx li biżżejjed. Nifhem iċ-ċirkostanza partikolari li jinsab fiha kulħadd bħalissa u għaldaqstant żgur mhux se nkun wieħed minn dawk illi fejn hemm fejn nista' ngħin iżjed se nagħmluha u se tarawha wkoll b'aktar inċentivi biex jgħinu l-industriji tagħna, n-negozji tagħna, l-impjiegi lill-poplu b'mod ġenerali se nibqgħu ngħinu għenna u se nibqgħu ngħinu. Intant l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Bankiera qalet li wara taħdidiet mas-Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika, il-pubbliku li jilbes maskra huwa mitlub li jneħħiha temporanjament fil-binja tal-fera bankarja minħabba s-sigurtà.